Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' dej bil-ħidma tiegħu sabiex il-ħajja tkun protetta mill-bidu sa tmiem naturali tagħha, kemm il-ħajja tal-hom kif ukoll dik tat-tarbija fil-ġuf. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kif nhar il-ħadd 15 ta' Jannar il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jorganizza laqgħa pubblika bit-tema Iva favur il-ħajja, attività li se tkun qed tibda fl-10 ta' filgħodu fil-lukanda Excelsior fil-Furjana. Bernard Grech spjega li kulħadd huwa mistieden sabiex jattendi għal din il-laqgħa. Nhar il-ħadd se jkollna laqgħa pubblika illi fiha se nkun qegħdin nagħtu l-opportunità lil kull min irid ikompli jitgħallem, kompli jisma', jifhem imma wkoll jitkellem, juri bil-preżenza tiegħu li huwa kontra l-introduzzjoni tal-abort f'pajjiżna se jkollna din il-laqgħa ġewwa l-Furjana f'lukanda privata biex permezz tagħha nkunu nistgħu allura nwasslu iktar il-messaġġ tagħna. Din il-laqgħa se ssir fid-dawl tal-emenda li qed iressaq il-Gvern ta' Robert Tabela li se twitti triq sabiex ikun introdott l-abort f'pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saq li għal kuntrarju għal dak li qed jagħmel il-Gvern immexxi minn Robert Tabela, il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jisma' mill-esperti u jisma' dak li għandhom xi jgħidu n-nies partikolarment il-professjonisti li qed jaħdmu fis-settur mediku kif ukoll l-akademiċi. Robert Tabela jrid idaħħal l-abort f'pajjiżna. Tgħidha kif tgħidha din is-sentenza jibqa' xorta qtil ta' trabi fil-ġuf, jibqa' xorta abort. Jippruvaw kemm jippruvaw, jew idawru, jew nkella ibidlu il-verità tibqa' waħda li Robert Tabela jrid jintroduċi l-abort f'pajjiżna. Int tista' tiġi fil-preżenza tiegħek turi li inti kontra dan ma kif ukoll tista' titgħallem iktar, tisma' iktar u tifhem aħjar xi jfisser li Robert Tabela jrid idaħħal l-abort f'pajjiżna. Il-emenda sabet oppożizzjoni kbira minn bosta qdiet professjonisti mediċi akademiċi kif ukoll flimkien fost oħrajn mal-President Emeritu Marie-Louise Colero Preca, flimkien ukoll minn esponenti laburisti fostu l-ex deputat mexxej laburista Joe Brincat. Sa issa il-liġi tinsab fi stadju ta' kumitat.